Jinċentiva xiri ta' karozzi ġodda u li jinniġsu inqas filwaqt li se jitnaqqas in-numru ta' karozzi qodma fit-toroq. B'hekk tkun qed tiġi indirizzata l-kwistjoni ta' tniġġis ambjentali. Dan ser isir permezz ta' skema ġdida fejn b'kollox ser jibbenefikaw 1000 karozza. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li din l-iskema hija waħda mill-miżuri li tħabbret fil-Baġit 2013 u li għalija ġew allokati €900,000. Il-Ministru Scicluna qal li din l-iskema issegwi żewġ skemi oħra li kienu saru minn gvern preċedenti. Skema li ser tinkludi xiri ta' karozzi li jaħdmu bl-elettriku kif ukoll vannijiet żgħar kummerċjali tal-kategorija N1. Żied jgħid li fl-2012 żdied u mhux naqas iż-żmien ta' kemm karozza tkun ilha fit-triq ipparagunat mal-2011. Il-Ministru Edward Scicluna qal li l-karozzi li jaqgħu taħt l-iskema imħabbra huma dawk għall-użu personali kif ukoll dawk kummerċjali. L-iskema tippermetti għotja ta' €500 għal dawk l-applikanti li jixtru karozza ġdida u li tilħaq ċertu kriterji. Fl-istess waqt tkun skrappjata l-karozza l-qadima li jkollha mill-inqas 10 snin. Din l-iskema ser tibqa' għaddejja sal-aħħar ta' din is-sena. L-applikanti jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema sa massimu ta' darba biss.